Nhar is-6 ta' Ottubru ser issir tieni darba f'Malta laqa magħrufa bħala l-Arjolos. Laqa għolja bejn il-presidenti mhux eżekuttivi tal-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Ta' dettalji dwar dan il-President ta' Malta George Vella waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Gran Mastri il-Belt. Minkejja li m'hemmx aġenda fis-sallaqa, il-Presidenti jitkellmu fuq suġġetti li l-aktar li jolqtu lil pajjiżhom, kif ukoll dwar sfidi komuni li għandhom jiġu indirizzati mill-istati flimkien. Fost dawn it-temi hemm it-tibdil fil-klima u anke l-konflitt armat fil-vant tal-Ewropa. M'hemmx dubju li kif dominat ix-xenarju bħalissa Ewropew mill-gwerra tal-Ukranja, m'għandix dubju li ħafna pajjiżi ħajitkellmu u ħajamlu referenza li palma minna Ruma meta kien għadu kemm seħħ il-kwistjoni tal-Afganistan. Bla ma trid titkellem fuq il-problemi li jkollok però ma tx referenza għal dak il-suġġett li tagħmlu bil-fors. Għallaqa mhux ser ikunu jistgħu jattendu l-presidenti tal-Awstrija u tal-Finlandja minħabba impenji oħra f'pajjiżhom. Minnaħa tiegħu, il-President tal-Italja Sergio Mattarella li persjeda f'Ruma l-Arjolos tas-sena li għaddiet ser jattendi minkejja li l-Italja bħalissa tinsab waqt kampanja elettorali. Għall-ewwel darba ser tattendi l-President tal-Slovakkja Zuzana Čaputova. Il-laqa ser issir f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-waqt li wara fil-Palazz ta' San Anton ser isiru laqgħat bilaterali bejn il-President Vella u ħut mill-Presidenti l-oħrajn li talbu għal dawn il-laqgħat. Mart il-President Sinjura Vella ser tkun qed tospita lill-konjugi u l-partners tal-Presidenti. Is-sena d-dieħla l-Arjolos ser ikun qed ifakkar l-20 anniversarju minnu twaqqaf u ser isir fil-Portugal minn fejn oriġina u ħalisem. L-ewwel darba li Malta ospitat din il-laqgħa ta' livell għoli kien fl-2017.